Il-boy dik qed jiktib lek raġel kbiret. Vera? Isib kritiku jrid ikun embedded within our own structure of society. Kont wieħed mill-ewwel awċin li ħriġ kontra l-mina meta kien hemm frontijiet favur il-mina. Kif jista' jkun li Emmanuel Gay għamilt il-birthday ta' 17 għamiltu ġo silent retreat għal dawk li xo jsiru qassisin. Omma kif ħadet għamel. Kif ħanejt il-mommi? How am I going to process this? Jemm il-follow dawn ma jafu x'inhu jiġri. Mort nati erba firem, mux xorta, muħaj kun jaf minnijen. Inuħa fak dapit l-lower memorja tijak is abuse. Nibza mur id-darax naħseb laħansib l-lom jew imbenġla jew mejta xim kif ċikantunija. Kot niftakar nejt li l-nifsi, jek il-vera rritu mur qasis mux suppost n-masturbajin. Niftakar kiena wieħed tħalna fuq fil-bas għalli where I come from we kill you. Jena li najt huwa li dik il-persuna jkollha l-opportunità li tagħmel li trid. Insomma, uħtok xqalt li. Le uħti orajt, le uħti għalt li speċi ta' kont naf. It's like, stajt għatli men, kienet tiġi aktar faċli. Ommi għamlet zmin teħx fi triq, meta kienet pregnant bija, ma kellix fejn teħx. Dritt għandek inti tajd li jien x'għandi nagħmel. Bl-istess mod kif jien mhux ħanajdlek inti x'għandek tagħmel.